Issa bħala mistoqsijiet diġà għandna xi 14 mistoqsija, ġifieri se nippruvaw immexxu biex inlaħquhom kollha, però min ikollu xi mistoqsijiet oħrajn, mbagħad ikun jista' jkellem jew lil Passer Paul jew lil Joseph biex jikklarifika li l-mistoqsijiet li jkollu. Mela, nibda bik ġew. Ġieli fil-Bibja niltaqgħu mal-kelma qaddis użata għal affarijiet oħra barra milli għal Alla. Dan xi fisser eżattament? Sewa, ġifieri meta naqraw il-Bibja fil-fatt ninnutaw li hemm it-terminu qaddis huwa abbinat ma' ħafna postijiet, ma' xi postijiet, pereżempju mat-tempju, mal-muntanja, muntanja qaddisa, ma' reċipjenti tat-tempju, reċipjenti qaddisa, huma ħafna ħwejjeġ oħra. F'dan sens meta użata f'dawn il-każijiet, primarjament li tfisser huwa li dawn l-affarijiet huma sseparati, meħudin mill-użu komuni għas-servizz ta' Alla. Jiġifieri meta naraw dawn l-oġġett ma jistax ikun ifisser mhumiex bidnuk, qegħdin niftehmu ġifieri kif għadna l-aspett ieħor ta' purità, imma li tfisser li huma maħudin, isseparati għas-servizz ta' Alla. Imbagħad pereżempju naqraw li l-anġli qaddisa, l-anġli qaddisa f'dak is-sens ukoll nistgħu nżidu ieħor l-anġli huma spiriti puri f'dak is-sens. Jew pereżempju fit-tieni Timotju, fl-ewwel Timotju naqraw erfgħu il fuq l-idejn sagri, l-idejn qaddisa. Xi qed jgħidilna hemmhekk li l-qima tagħna għandha tkun qima sinċira, pura, safja, u mhux qima b'ipokrisija, fil-li qed tiġġieled mal-marajjat, storbju tkissir, imbagħad ġi sekondi qlibt u ħaterfa' dawk l-idejn, għax dawk l-idejn mhumiex safjin fil-qima tagħha. Jiġifieri dejjem kif nitgħallmu kuntest. Il-kuntest, taraw il-kuntest għax wistrom tfisser jew waħda jew oħra jew ġieli tnejn flimkien. Ta' meta taraw il-kelma qaddis użata f'dawn ħafna każijiet li ntaqgħu spissi magħhom. Apparti l-motiv ewlieni huma qaddisin għax inqaddis, il-Bibja tagħtina motivi oħra. Il-Bibja tagħtina motivi oħra għad-qudusija tagħna. Ovvjament. Ħafna motivi Alla jinqeda diversi inċentivi biex iħajjarna naqbdu u nippersistu fit-triq tal-qudusija. Dana meta ngħidu inċentiv bħal meta għandek tifel tajlu jekk tistudja nxillek ġelat. Meta forsi taqxejn inċentiv fjak, imma dana nużawhom il-ħin kollu, aħna nippruvaw ninċentivaw inħajru dak li jkun. U l-istess ħaġa Alla aħna tfal tiegħu, Alla iħajjarna diversi inċentivi oħra. L-inċentiv li konsidrajna llum kunu qaddisin għax jien qaddis, dak huwa inċentiv. Aħna rridu nixbħu lill-missiema, tajjeb rridu nonorawh bl-imġiba tagħna. Hemm motiv ieħor illi l-Bibja tindikalna illi fil-pjan etern t'Alla kollox jindika illi Alla jrid illi l-poplu tiegħu jkun imqaddes għalih. Wieħed mill-versi l-aktar profondi tal-Bibja kif Pawlu jiftaħ litra l-Efesin, pereżempju, jinfex f'tifħil lil Alla. Il-għaliex jgħid Alla għażilna fi Kristu minn qabel ma nħolqot id-dinja biex ikunu qaddisin u bla teba qudiemu fl-imħabba. Il-fatt li dal-pjan trement Alla mill-eternità dan huwa l-ħsieb tagħna. Allura jiena meta naraf u nifhem li dan huwa l-pjan tagħna aktar u aktar għandi il-kuraġġ li nidħol fil-modja tal-ġustizzja. Ukoll meta nikkonsidraw li Alla ħabna meta konna għandna dewwa tiegħu. Alla ma għallinniex isma' l-ewwel irranġaw, irriformaw ruħkom, uruni li tridu. Meta konna għadna dewwa dikjarati tiegħu ma rridux nafu bih, qed naħarbu minnu, bagħat il-libnu biex imut għalina fuq is-salib. Jiġifieri dak huwa inċentiv qawwi ħafna. U allura il-reazzjoni loġika tiegħi hija Alla ħabni meta kont għadni kont rieħ, issa li jiena rikonċiljat. Kif għandi ġib ruħi? Pawlu jgħidilna illi fġieħ il-modri t'Alla neżortakom biex toffru lil ġisimkom stess bħala sakrifiċċju ħaj l-Alla. Tagħmel sens.
hija reazzjoni loġika Alla urina il-modrija u l-ħina tiegħu u jiena allura se nirrispondi għalija. Mhux vera, ta' bħal meta wieħed iħobbok, inta tħobbu lura. Inċentiv ieħor illi l-Mulej juża magħna hija illi Alla huwa missierna, il-missier smewwieti tagħna. Aħna kellna missirijiet, jew forsi ħafna minnkom għandkom ġenituri ħajjin, il-ġenituri tagħna rridu u nixtiequ li nonoraw. Mux nħamru l-għom qudiem ħadd ieħor, ma nonorawhom, nirrispettawhom, u l-istess ħaġa Alla missierna. Alla l-missier smewwieti li jien imdaħħal fil-familja tiegħu u allura iva dana jmissu jinfluenzani biex nitqaddes għalih. Ir-raba' inċentiv huwa illi aħna nitqazzu billi noqdu il-liġi tiegħu. Il-liġi tiegħu Pawlu jiddeskrivi bħala ġusta, tajba u qaddisa. Il-liġi tagħna tot għalina. Alla mhux qed jipprova jimponi fuqna xi matmati jew xi pis biex jitħanna jew ikissirna. Meta tagħna l-liġi tiegħu ta' jiena għall-ġid tagħna. Fl-aħħar hija għall-ġid tagħna. Jekk jien nobtih l-Alla, dan ħajkun għall-barka u għall-kuntentizza u għall-ġid tiegħi matul omri u lil mill-qabr. Ġifieri il-liġi tal-la jasewwa. Kemm hemm liġi, hemm mijiet ta' liġijiet. Salm 119 l-awtur ma nafux kienx daft jew le, imma jitgħedda fil-liġi tal-la. Fuq naħseb lejl u nar, hija l-għaxqa tiegħi. Jiena qisni wieħed, qisli nnifsi qisni wieħed li sab teżor kbir fil-liġi tal-la. Għaliex? Għax dik il-liġi hija propjament li poġġina fid-direzzjoni tajba. Inċentiv ieħor huwa illi jekk inti trid li Alla jinqeda bik bix-xejn tiegħek. Alla jħobb juża reċipjenti notfa. U allura dan huwa inċentiv. Illi jekk aħna nitqazzu għal Alla, jekk qegħdin nisseparaw ruħna għal Alla, Alla ħajogħġbu jużana. Għax Alla fid-dusja tiegħu kapaċi jinqeda b'xi balaqam u kapaċi jinqeda b'xi qajfa, vera, u għadha jinqeda b'kulħadd, imma jieħu pjaċir jinqeda għaddejja li huma ubbidjenti għalih. U l-aħħar inċentiv huwa inċentiv kbir, il-premju etern. Alla iwiegħedna premju. Mhux tal-li salvana bil-grazza tiegħu, imma Ġesu jgħidilna jekk intom meta titolbu kif suppost mhux biex timprezzjonaw ħadd ieħor, tagħtu l-karità u s-suk, dal-affarijiet kollha nagħmluhom. Għax missierkom li jara fil-moħħbi jippremjakom fil-belħ. U forsi ma jippremjanix nemmel jippremjana f'din id-dinja, imma ċertament u infallibilment se jtina l-premju etern illi jkun wiegħedna. Tajtkom 6 inċentivi oħra, ġi għandna aktar u aktar naħseb jiena drive u inċentiv biex noġbu l-Alla. Fejn nistgħu naraw bil-lusija ta' Alla immanifestata? Fejn nistgħu nħarsu biex naraw bil-lusija ta' Alla? Naħseb fi 3 postijiet irridu nħarsu. L-ewwel net femilu, ġifieri fix-xogħlijiet tal-Alla allura sewwa, kull ma jagħmel Alla huwa qaddis fih innifsu, sewwa ġifieri huwa wkoll safi u pur intenzjonat għal ġid dejjem. Ġifieri meta nħarsu lejn l-emmejjel tal-Alla fil-ħajja tagħna, hemmhekk irridu naraw li Alla qed jaħdem b'mod qaddis fihom. Imbagħad ukoll nħarsu fil-liġi tal-Alla Paul semmejt Rumani 7. Fejn Pawlu jgħidilna allura l-liġi qaddisa u l-kmandament qaddis u ġust u tajjeb. Inħarsu fil-liġi tal-Alla għax hemmhekk naraw l-lusija tiegħu, naraw kemm Alla permezz tal-liġi jipprojbixxi kwalinkwa forma ta' ħażen u ta' dnub u jirrikjedi l-lusija minnha. Ġifieri l-liġi tal-Alla meta ħarsu leha tajjeb li naraw ukoll dan l-aspett tagħha, aspett primarju. Imbagħad finalment, u kif ngħidu supremament, fejn naraw l-lusija tal-Alla? Fis-salib. Fis-salib. Octavius Winslow kien qal mur lejn is-salib u x'titgħallem il-lusija tal-Alla. Hemmhekk fis-salib, fuq is-salib, fis-sagrifiċċju ta' Sidna, naraw il-lusija infinita tal-Alla.
u kemm Alla jobgħod verament id-dnub u jikkastiga d-dnub. Allura passiġġjata kuljum sal-Kalvarju tagħmlilna ħafna ġid. Għax tfakkarna f'dil-verità kemm Alla huwa qaddies. Naħseb jiena dawk it-tliet postijiet huma l-postijiet fejn irdu nħarsu fl-emil tiegħu, f'dak kollu li jagħmel għalkemm mhux dejjem nifhmuh dal-mod imma nitrenjaw minn nfusna fil-liġi tiegħu, fil-kondamenti tiegħu u b'mod speċjali fis-salib ta' Sidna Ġesu Kristu. X'differenza bejn dusija definittiva u dusija prattika? Min jidħol għaxen fil-fond fil-Bibja jara fil-li hemm żewġ aspetti ta' dusija. Dusija definittiva, ħafna drabi kien sejwa, dusija definittiva, illi meta Alla jatina jew il-bisna bil-dusija ta' Kristu. Għanidu il-kas tal-ħallil illi l-Ġesu talbu mulej Ġesu ftakar fija meta tiġi fis-saltna tiegħek. Ġesu qallu tassew ngħidlek illum stess tkun miegħi l-ġenna. Kif jista' jkun illi dan raġel brigant u ħallil u manifattur wasal biex imut fl-aħħar nifsijiet ta' ħajtu u Ġesu qallu llum stess ħadd tkun miegħi l-ġenna. Appuntu għax Ġesu libsu bil-dusija definittiva tiegħu. Pawlu wkoll jgħid jirrakkonta dwar kif il-mulej Ġesu sejjaħlu għall-apostolat u jgħid li jiena se nibgħatek għand il-ġentili ġifieri biex tiftilhom għajnejhom ħalli jduru mid-dlam għad-dawl din għall-konverżjoni tagħna vera u mid-dominju ta' Satan li Alla sabiex jirċievu il-maħfra tad-dubiet u fost dawk imqazzin bil-fidi fija. Mill-mument li aħna ġenwinament nemmnu l-Evanġelju, Alla jgħafilna d-dubietna u jippurifikana għoddim. Ġifieri ruħna tkun preparata għal-ġenna. Għalhekk ma nemmnux bil-purgatorju, l nefex mhux mgħallem fil-Bibja. Laqas biss is-sema. U laqas jagħmel sens. Il għaliex hija bil-dusija ta' Kristu li aħna nimmeritaw il-ġenna. U allura hemm ukoll il-dusija prattika waħda ġib l-oħra. La darba Alla qed isejjaħli u jgħodni bħala qaddis, jeħtieġ nġib ruħi ta' qaddis. U għall-obbligu tiegħi, aktar minn ukoll privileġġ tiegħi li nġib ruħi ta' qaddis. Pawlu jiftaħ il-littra tiegħu l-Korintina u l-waħda li jgħid li qed nikteb lill-Knisja tagħna tinsab f'Korintu lill-imqazzin fi Kristu Ġesu imsejħin biex ikunu qaddisin. Vera sabiħa. Qed nikteb lill-imqazzin fi Kristu Ġesu. La darba ninsabu f'unjoni ma' Kristu aħna diġà mqazzin. Imsejħin biex ikunu qaddisin. Mhix kontradizzjoni. Il-Bibja tirraġun hekk magħna. Kunu dak li intom diġà. Forsi diffiċli biex nifhmu għadin. Kun dak li jien diġà. Alla qed jgħid int qaddis tiegħi. Mela ġibu hekk qaddis. Dik hija differenza bejn dusija definittiva illi Alla jagħtina għotja b'xejn tiegħu illi bisna bil-purità ta' Kristu u allura kwalifikati għal-ġenna minn dak il-mument il quddiem u l-dusija prattika. Kif se nġibu ruħna minn ġurnata l-oħra biex nimxu fil-modijiet tal-modell. Fil-fatt waħda hija dusija perfetta sħiħa, u l-oħra hija imperfetta qed tiġi perfezzjonata. Tista' tgħaddi u qed tkun perfezzjonata meta aħna nidru li Malta. Tista' żid xi kummenti dwar il-qima pubblika tagħna u d-dusija tagħna. Allura m'hemmx lok għal emozzjonijiet fil-qima hekk iridu nkunu riġidi bla ferħ. Kif nistgħu nilqmu hekk l-qaddis? Naħseb jiena s-suġġett ta' qima kollha taqblu għandna bżonn ġi seminars biex nitkellmu dwar qima vera. Però pereżempju f'dawk iż-żewġ passaġġi li qrajna minn Iżajija u mir-Rivelazzjoni, kultant ma nindunawx li għandna servizz ta' qima fil-ġenna. X'jiġri u ma jiġrix, x'qed jiġri. U kun nirriflettu fuqhom hemm ħafna aspetti li nistgħu nitgħallmu u napplikaw fil-qima tagħna bħala knejjes. Ħanajdu hekk, mela Alla qaddis x'tip ta' qima jistħoqlu qima? Qaddis. Ndew minnaw, tajdu li sempliċi.
Ftakru x'għadna xi tfisser qaddis, l-ewwel waħda is-separat. Mela, il-qima tagħna kemm mhix separata ħadkun. Il-qima mondana, pereżempju, l-ewwel nett. Kemm din ngħiduha b'ħofsa ta' qalb, kemm ġieli ċertu servizz ta' qima kieku tneħħi is-sound ma tindunax li huwa servizz ta' qima ta' Alla qaddis. Dik dispjaċina ngħiduha mhuwiex separat li djoma ngħidula ġifieri l-affarijiet li jsiru, il-metodi li jintużaw mhumiex lil mill-komuni li tuża d-dinja ta' finti mill-gimmicks kollha qegħdin hemm imħaltin. Ma dik mhix qima qaddisa, għax qima qaddis hija qima separata, distinta, speċjali. Għalfejn naqraw dawk il-liġijiet kollha fil-Kotba ta' Mose li Alla jagħti kif għandu jsir il-qima fit-tempju, għalfejn taħsbu. Biex jallimhom li jisma' din qima li tuttuni mhijiex tieħdux l-idejat minn ta' madwarkom ta' jien ngħidilkom kif ħatkun, hija qima unika speċjali trid issir hekk. Kieku m'għandekx sens, awrajt għax qima qaddisa. U mbagħad ukoll qima b'safja għadna kemm importanti li nenfasizzaw l-qima tagħna tkun qima sinċira. Fil-verità, jiġifieri. Qatt ma nersqu lejn Alla b'ipokrisija l-aħwa, għax m'hemmx qima tal-Alla b'ipokrisija. Rajt nafu l-eżempji li għandna tal-Farizej, tal-Fittul, f'Salib it-Toro, ma nkunux hekk. Meta nersqu fil-qima l-qima tagħna lejn Alla, l-ewwel għajnejna mhux fuq xulxin, meta titlob mhux qed tkellem il-laħwa, għajnejna fuq Alla. U qed inkellem lilu ovvjament li qed ma laħwa konxu ma ninqatax f'xi estasi minn qiegħed id-dar, hemmhekk qiegħed ma laħwa iwa, ġifieri widnejja wkoll imma mhux moħħni kif ħan impressjona tajdu li huma affarijiet li ntaqgħu magħhom vera dik mhijiex il-qima, mhix il-qima tal-Alla. Jiġifieri semmejt ukoll il-ferħ. U anke Paul qal m'għandniex għalfejn nkunu qisna wix laskri u żgur li hemm il-lok għall-ferħ. Ara ma taħsbux li l-qima qaddisa hija qima mingħajr ferħ, però ngħidilkom ħaġa. Hemm ferħ u hemm ferħ. Hemm tipi ta' ferħ. U isemgħu naqra kemm interessanti dal-vers fit-tieni Salm, vers 11 jgħid: Aqdu jew qimu lis-sid bil-biża' u jfirħu bir-roda. X'qed jgħid? Hemm ferħ li huwa emozzjonaliżmu sfrenat bla bażi. Imma ferħ bir-roda, in awe bl-Ingliż, bir-riverenza, timenza. U żgur li nifirħu imma attenti ma jfissirx li l-qisna qegħdin klass ta' keep fit, kif ġieli naraw u ngħiduha b'dispjaċir. Dak mhux ferħ. Il-ferħ bir-rodi, żgur li hemm postu. Hemm nqogħdu attenti x'tip ta' ferħ. Ngħidu hemm ajjat, nqimu l-Alla b'ajjat imma skonċ ajjat ukoll. Orajt ejja noqogħdu attenti biex kemm jista' jkun nagħtu lill-Alla dik il-qima li tixraq lilu, qima qaddisa. U żgur li wkoll kemm aħna individwalment u anke bħala knejjes kif għadna għandna bżonn intejbu minn ħaġa u minn oħra. Il-qima li nagħtu lill-Alla. Ejja ninqdew b'xulxin ħanajtek, ejja nkunu wkoll mezz. Li meta morru lura fi knejjes tagħna mhux biex noħolqu kif mhux ħażin mhux biex nibdew noħolqu il-problemi, imma jew neżortaw il-xulxin jekk naraw xi affarijiet li mhumiex denji tal-qima tal-Alla b'mod sensittiv fil-mument tajjeb li persuna adatta ejjew nħeġġu xulxin nisma' taħseb li din nistgħu nirranġawha, taħseb li din ma tixraqx dejjem b'attitudni tajba. Mhux qed ngħid mur tajt lill-Pażi isma' dak kif għamilt hekk inti mela ma kontx hemm nhar is-sibt jew mhux dak il-punt. It-tir tagħna huwa wieħed u naqblu. Alla jixraqlu qima kif vera jew le. Dak li x-xewqa tagħna fejn naraw nuqqas fejn irranġaw. Għax ovvjament hemm ħafna xi nagħmlu, però di tal-ferħ ukoll irridu nenfasizzaw bil-ferħ. M'hemmx għalfejn buċna għaxxej, anzi smajna kemm għandna raġunijiet
għalfejn nifirħu b'mod speċjali li għandna aċċess. Li nistgħu nadraw il-Alla u nerġa' ngħid Alla ma jixwinix, Alla ma jaħsadniex f'daqqa, u żgur li nifirħu. Forsi kun eżerċizzju tajjeb meta taqraw s-salmi, innotaw kemm darba bil-ferħ, jien bil-ferħ, is-servi li nara bil-ferħ, tkantaw bil-ferħ, dak li jitalla minna. Il-wedi l-Alla, kemm huma effettivi għal biex jagħtana fil-qudus? Il-wedi, ovvjament, Alla iwedna ħafna affarijiet u l-wedi tiegħu ma jfallux. Ġifieri nistgħu nkun ċerti illi Alla dak li wiegħed se jagħtihulna. Il-wedi tiegħu jsibu l-iva u l-amment tagħhom fi Kristu, ġifieri meta bihom Alla jinċentivana u jinkoraġġina. Jiservuna bħala xprun biex jisna naħbtu nitgħażnu jew naqgħu lura jiswa Alla jniggżna bil-wedi tiegħu. Pawl fil-Littra l-Korintin, kapitlu 7 vers 1 jgħidilna, mela billi għandna dawn il-wedi kien għadu qed isemmi diversi wedi qabel fosthom illi Alla jilqana u jkun missierna għaż-żmien u l-eternità. U illi jagħtina akkoljenza fih dan. Allora jgħidilna la darba għandna dal-wedi maħbubin, ħanippurifikaw lil nafusna minn kull kontaminazzjoni jew tniġġis tal-laħam u tal-ispirtu u nipperfezzjonaw it-tqaddis fil-biża' tal-Alla. Dak il-wedi kapaċi nużawhom biex iva niġħdu il-passjoni teħżiena u nikkonċentraw biex nitqazzu fil-biża' tagħna. Anke Pietru fil-ittra tiegħu, it-tienwata tiegħu, jgħidilna li Alla sejħilna bil-glorja u l-eċċellenza tiegħu stess. Li permezz tagħhom tagħna il-wedi prezzjużi u grandissimi tiegħu, mhux wedi taċ-ċajt. Ma wedi kbar. Pereżempju, il-weda illi jekk aħna nfittxu insib, jekk nitolbu jagħtihulna. Jekk inħabtu jinfetħilna. Dik hija weda tremenda. Tajjeb, u wkoll il-weda illi Ġesu tagħna, illi jiena semmu u nerġa' niġi biex noħod komandi. Hija weda fantastika. Qegħdin nistennew din it-tama birka illi isseħħ fi żmienha. U allura b'dawn il-wedi kbar u prezzjużi jgħidilna bihom issiru partiċipanti fin-natura divina. Bihom insiru nxbħu lil-Alla, hemm ir-reduzzja tagħna. Dak il-wedi meta jiena inħaddanhom nieqaf fuqhom ninsab wieqaf fuq wedit tal-Alla lori, kantati. Meta ta' bilħaq inħaddnuhom bil-fidi, nkunu ħrabna lil bil-korruzzjoni tad-dinja minħabba l-leblieba ħażina. Ma nibqgħux skjavi tax-xewqat ħażina tagħna, għax nafu li għandna xi ħaġa aħjar. Għandna l-wedi tal-Alla li ċertament se jagħtihomna fi żmien. Mela, jekk nkunu ħarġin sewwa fil-ħsieb tal-Lusija tagħna. X'differenza tagħmel fil-qari u l-prittkar tal-Bibja? Sew. Tagħmel taj differenza enormi. Mistoqsija ġifieri hija x'differenza ħa tagħmel meta aħna naqraw il-Bibja waħedna jew naqrawha fil-pubbliku u meta aħna xi wħud minna nipprittkawha. X'differenza ħa tagħmilna jekk inkunu konxi li Alla li din hija l-kelma ta' Alla għaddis. Aħna nismgħu nirrispettaw normalment il-kliem tal-bnedmin skont kemm aħna fajnejna jkun importanti dak li jkun, mhux hekk. Pereżempju jekk inti tik direzzjoni pulizija, differenti milli tik direzzjoni tifel żgħir, mhux hekk jew lek jgħidlek hu. Għaliex għax fajnejna kelma ta' pulizija hija aktar importanti. Ġifieri mela ħa tagħmel differenza kif nismgħuha. Iktar ma inti konxu li l-kelma hija ta' xi ħadd, hija ta' dan Alla qaddis, iktar ħadd tismagħha b'attenzjoni. U ma forsi ma titraskurajx u ma tħallix għaddejja jisa xejn. Ukoll kif naqrawha. Ittra mingħand Marti tiswittar mill-junk mail li nirċievi. Mhux hekk jew le. Jekk niftaħ il-kaxxa tal-ittri u nżib ittra jew xi kart mand Marti, wow, allura għax importanti Marti milli dak il-karti li nirċievi li huwa junk mail. Mela anke kif naqra.
iktar ma napprezza u jkolli stima għolja ta' dan Alla bħala l-qaddis, ħanaqra waħdi d-dar u anka fil-pubbliku, allura ħad inbidel il-mod li naqra. U wkoll li nippritkawa. U forsi tajdu li ma jema nippritkaxaw, però wkoll nippritkawa meta waslu għax ħadd ieħor veri jew le. X'qed nagħmlu? X'qed nagħmlu meta nitkellmu man-nies fuq ix-xogħol, mal-ħbib tagħna mal-ġirien, nippritkaw, nafu jew ma nafux. Allura anka din, fimt, meta jien qed inwassal il-kelma ta' xi ħadd, jekk ta' xi ħadd nistmah x'ħan noqgħod attent li mwassala kif qali li hu. Hekk jew mhux hekk. Altru jiena nwassal il-kelma tiegħi li nista' nbiddel minna meta twassal kelma ta' xi ħadd ieħor u dak ix-xi ħadd huwa xi ħadd li verament importanti, noqgħod attent. U anke meta niġu biex allura nwasslu l-kelma tagħha, iktar ma nismgħu konna veduta ta' Alla bħala qaddis, allura ħan nismgħuha b'aktar rispett, ħanaqrawha b'aktar rispett u ħanitkellmuha wkoll b'aktar rispett. Jiġifieri għax differenza tagħmlilna din l-awareness, il-konsapevolezza ta' Alla qaddis. Mod speċjali fejn tidħol kemtu u kemm għandna bżonn nerġa' ngħid li nibda minn innifsi. X'kultant naqraw bla doġġ, veru, nitkellmuha bla doġġ, nisemgħuha u waħda minn hawn tidħol minn hawn l-oħra toħroġ minn hawn. Forsi ma' xulxin imma il-kelma ta' Alla qaddis ma ninsewx. Ma ninsewx. Milux kont qed naqra il-Musulmani, il-Korani ovvjament għalihom huwa kelma ta' Alla, tal-Alla tagħhom. Għandhom x'mata regoli kif jitrattaw il-ktieb. Ġifieri, pereżempju, ma jistgħux jmissu l-paġna jekk ma jkunux safi, ippurifikati qabel imnatfa. Jew pereżempju ma jagħmlu xejn fuqu u qas ipoġġuh taħthom. Jekk jitqatta ma jaqbdux jarmuh mal-iskart, ma jgebbuh pereżempju f'ċarruta u jitfluh. Nistgħu nitgħallmu xi ħaġa minnhom mhux għal dar ktieb aħna, nistgħu nitgħallmu xi ħaġa kif neħħendiljaw il-kelma ta' Alla b'dan ir-rispett. Nerġa' ngħid mhux qed nirreferi għall karta bil-linka sewda fuqha, nirreferi għall kelma ħajja biex għandna l-kelma ħajja ta' Alla. Li tinqralna, li naqrawha, li nitkellmuha u li nisimgħuha. Jalla dan ir-rispett inżiduh aktar ma nżidu bil-ħsieb u r-realtà u aktar maqdusija ta' Alla tqabbad eruqa fir-ruħ tagħna. X'inhuma r-riżultati tat-taqdis din id-dinja? Ħanitkellmu dwar ir-riżultati. Ġifieri meta għandek bniedem qed javvanza u mhix il-quddiem fil-qdusija, tajjeb, x'ħajkunu r-riżultati? L-ewwel nett ħanesperjenzaw intimità magħha. Alla ma jibqax għalina xi ħadd astratt, il-bogħod distakkat minna. Imma ħanimxu miegħu fil-ħbiberija bħalma għamel Abraham. Alla qallu imxi qudiemi u kun perfett. U aktar tard Alla jsejjaħlu il-ħabib tiegħi. Imxi għadin illi inkunu fil-sens tal-kelma l-ħbieb tagħna. Ġesu għalilna għalilna intom ħbibi jekk tagħmlu kull ma nikmandakom jiena. Il-ħbieb huma intimi, jixxerjaw sigriti flimkien, jiddiskutu flimkien, ma jħbux hemm xulxin. Aktar ma noqorbu li Alla fil-qdusija aktar nkunu intimi miegħu. Salm 73 Asaf jispiċċa biljiet il-qorbien tal-Alla huwa tajjeb għalija. Forsi ma tax nsaw il-kelma qorbien. The nearness of God, li tkun qrib tal-Alla. Qrib tal-Alla. Dik huwa r-riżultat ewlieni tal-qdusija. Ukoll biex jaqaddisa tagħmilna utli u effettivi. F'did-dinja Ġesu jgħidilna li intom id-disċipli tiegħi issegwu bħala melħ u dawl. Mhux melħ maqtuħ li sar insipidu tarmi barra u n-nies jirfsuh ta' għax ma jiswa xejn. Disċiplu li huwa verament qaddis ħajkun utli u siewi għan issa madwar għal membri fil-familja tiegħu, għal kollegi tiegħu fil-post tax-xogħol, għal ħutu fil-knisja, fis-soċjetà. Ħajkun utli. U jiena saqsi għaliex naqraw dwar nies illi litteralment kienu ġiganti fl-utilità tagħhom għal Alla. Luteru, Calvinu, William Carey,
John Knox, Adoniram Judson, William Carey, William Tyndale, dawn in-nies li jagħmlu bravuri kbar għal Spurgeon, laħda ma qed nisma' podcast fuq kif kien qassam il-ġimgħa tiegħu Spurgeon, ġurnata b'ġurnata. He was all out. Taf li kienu kellu familja miġbura li verament uħobbu bartu u lidu. Kien jaf jagħti l-prioritajiet fejn huma. U frattant għamel meravilli dal-bniedem għaliex. Għax fil-versens tal-kelma bħalma qal l-Apostlu Pawlu għalija li ngħixu Kristu. Mhux jien għan-nifsi. Dak huwa r-riżultat tat-taqdis li aħna nsiru utli għal Alla. Hemm riżultat ieħor illi n-nies meta jarawna illi aħna tant nirriflettu il-karattru ta' Kristu jigglorifikaw l-Alla minħabba fina. Ġesu qal ħallu d-dawl tagħkom jiddi qudiem il-bnedmin biex jaraw l-opri tajba tagħkom u iseb lil missierkom illi hu fis-smawiet. Dak huwa riżultat attwali u viżibbli tat-taqdis tagħna. Illi n-nies inkunu qegħdin nħajruhom jersqu lejn Alla bl-imġieba qaddisa tagħna. Ukoll il-qdusija twassalna biex ingawdu s-sliem, biex ingawdu l-kuntentizza, biex ingawdu il-ferħ tagħna. Biex għandha l-affarijiet dawn huma l-patrimonju, dan huwa l-wirt għan-nies imqazzin għal Alla. Kemm hawn nies? Kulħadd jixtieq ikun kuntent, verew le, kulħadd. M'hawnx bniedem li jgħidlek jiena nixtieq nkun dannat u nixtieq nkun ħosbien il-ġurnata kollha, kulħadd jixtieq ikun kuntent. Imma iżda jgħidilna għal ħżiena m'hemmx sliem jgħid Alla tiegħi. Għal ħżiena m'hemm sliem. Bil-kuntrarju, għad nies twajba u qaddisa għal qed jhom sliem tiegħu. Dik is-serenità fil-qalb, dik il-kuntentizza. Fl-aħħar mill-aħħar ukoll il-qdusija tipproduċi fina frott għal Alla. Tipproduċi frott għal Alla. Kwalunkwe opri tajba li Bibbja semmi u tirrikmandalna, ħansibuhom aktar u aktar ishom it-tieni natura tagħna li nagħmluhom, mhux nqogħdu naħsbuha, ħanqogħdu ntellgħu innislu. Le. Aħna mixqutin biex nagħmlu it-tajjeb u dana kollu riżultat ta' atteġġjament illi jiena ikkonsagrat, jiena imwarrab għal Alla, jiena saċerdot tiegħu u allura inkarigat biex inservih lejl u nhar. Okay? Id-qdusija tagħna għandha x'taqsam mal-evanġelizzazzjoni. Nagħmlu seminar ieħor. L-evanġelizzazzjoni d-qdusija tagħna naħseb jiena ħanajdilkom kif naħseb fuq l-evanġeliżmu l-ewwel ħsieb li jiġini normalment itaqqanni għax ngħid għal nistakun żbaljat, nisfer żbaljat, però ngħid ftit illum huma dawk il-Kristjani li qed jevanġelizzaw. Jiena nħoss li ħafna Kristjani llum huma intimidati mid-dinja. Tant forsi xi darba ppruvaw jiftu ħalqhom u mill-ewwel għalqulhom forsi fuq ix-xogħol, forsi fuq Facebook, forsi x'imkien. Jiġri l-ewwel qafsa ta' qalb tagħna għandha tkun illi jekk ftit huma dawk li qegħdin jevanġelizzaw. Ġifieri dik l-ewwel waħda. It-tieni mbagħad ngħid dawk minna li qegħdin evanġelizzaw sewwa x'tip ta' evanġelu qegħdin inwasslu. Għaliex m'iniex qed nirreferi għal evanġelu fals li jiġi pritkat minn fuq l-ambone u nartaħat fi knejjes kattoliċi, laqas għall-evanġelu fals ta' prosperità mhux hekk. Għanet ngħid għal dawk in-nies li qed jippritkaw evanġelu kultant ma nirrealizzawx li mhux il-Vanġelu Bibliku. U kif nindunaw għalina? Nindunaw għaliex ħafna drabi il-bidu tal-evanġeliżmu tagħna x'inhu huwa il-bniedem. Il-qofol tal-evanġeliżmu tagħna x'inhu huwa il-bżonn tal-bniedem, il-problemi tal-bniedem, u aħna qegħdin hemm biex insolvuhom jew qegħdin hemm biex nibatuhom għand Ġesu u Ġesu jsolvihom il-problemi. Dan jiġri però dan mhux il-qofol tal-Vanġelu. U normalment meta nevanġelizzaw b'dan mod, ibqgħu ċerti li d-qdusija tal-Alla
m'hemmx posta, ma ssibx posta f'liema sens. Araw kif l-Apostlu jekk kien hemm xi ħadd illi naħseb kien jaf jevanġelizza, kien l-Apostlu Pawlu. U fl-ittra lir-Rumani li wara kollox hija sunt naqa' twil tal-evanġelizzazzjoni tiegħu. Kif taħsbu li jibda? Meta ħajibda jispjega, ħajibda jitkellem fuq l-Evanġelu wara t-tislijiet. T-tislijiet, ix-xewqat tiegħu, x'inhi l-ewwel ħaġa li jibda meta jibda għax jien ma nistħix mill-Evanġelu għax huwa s-seta talla għas-salvazzjoni l-kull min jemmen kemm mallut x'jgħid l-ewwel ħaġa. Għax fih ismgħu kif jibda. Il-ġustizzja talla hi rivelata minn fidi għal fidi bħalma miktub imma l-ġust jgħix bil-fidi. Xi kompli. Għax ir-rabja talla qed tkun rivelata mis-sema kontra kull impjetà. Ġustizzja talla, ir-rabja talla, żgur. Għax jaf kemm Allu qaddis. Għax Allu qaddis, Alla jiġġudika dik, Alla jikkundanna minnu, Alla għandu kollha ġusta lejn il-midneb fid-dnub tiegħu. U żgur li jibda b'hekk. Dan huwa l-Evanġelu Bibliku li ntaqgħu miegħu u jien ngħid kemm aħna meta nitkellmu nevanġelizzaw nibdew balla qaddis. Balla qaddis bil-ġudizzju tagħna. Kemm il-darba għadni aħna we share the good news vera, imma kemm il-darba ngħidu li suppost il-Evanġelu Bibliku biex jibda bad news. U l-bad news għall-midneb x'inhija l-ewwel ħaġa Allu għamidneb u fid-dnub ħajkundannak. Alla qaddis, skużawni, Alla qaddis u l-midneb ħajkundannak. Hekk trid tibda nkellax valur, inneħħu l-valur ta' sagrifiċċju ta' Kristu, m'hemmx valur kif smajna. Irridu nibdew kif jibda l-Evanġelu. Alla qaddis, il-bniedem midneb. Il-bniedem f'dak l-istat huwa kkundannat, ma jista' qatt jersa. Alla provda hawn il-good news. Soluzzjoni, għatta għalina, kif smajna. Qegħdin taraw, jiġifieri żgur li l-qdusija Alla abbinata mal-evanġeliżmu Bibliku. Ejjew nagħmlu dan il-pass ta' kwalità l-aħwa. Għax ħafna drabi anke bniedem jiġi fuq għandi t-tifel tifhmunix ħażin issa, għax għandi t-tifel bi problema fi żwieġ tajja kelmu. Taf kif forsi jaċċetta Ġesu jew għandi t-tifel fid-drogi, u aħna mmorru biex inkellmuh tajjeb nagħmlu, ovvjament, imma tafu li l-problemi tan-nies isolvuhomlhom il-psikjatri wkoll. Tafu li l-vizzi isolvuhomlhom anke il-psikoloġija, tafu li anke s-setet intaq ma' wieħed daħallek mal-mormon żgħidlek isma' jien kont drogat m'għadniex drogat. Dak mhux l-Evanġelu. Tifhmu jew le? Għaliex mhux l-Evanġelu Bibliku? Għax m'hemmx fil-bidu tiegħu Alla qaddis. Di d-differenza hemm il-bniedem u l-bżonn tiegħu, il-problemi s-soluzzjoni tal-bnedmin. L-aħwa jimiċċaqalqu. L-evanġeliżmu tagħna jkun evanġeliżmu Bibliku li jibda mod speċjali bil-qdusija tagħna. Mbagħad mela le wara kollox l-ikbar bżonn u l-ikbar problema ta' bniedem x'inhi? Id-dnub. Minn hemm dik l-ewwel u l-aqwa problema li Alla jellisna minnha, xorta ma nibdewx bina, nibdew bih fil-bidu Alla. Biex qed tifhem skrittura? Fil-bidu Alla, mhux inti jew jiena jew l-bniedem. Ta' ġifieri l-evanġeliżmu u l-qdusija tajjeb ħafna li jkunu dejjem abbinati. Dak li għad Alla ma nifirduhx aħna u nivvintaw Vanġelu li forsi ma ngħidux ismu Western, però mhuwiex. U hemmhekk ukoll naraw il-riżultati ħafna drabi ma jkunux dak li nixtiequ aħna. Ir-riżultati narawhom meta nevanġelizzaw maslu Evanġelu Bibliku għax huwa l-Ispiritu Santu li jmexxina u li jagħti xhieda għall-verità. Verità Biblika li tibda Allu Alla qaddis. Veru l-Bibja tgħallem li aħna l-fidili diġà tqaddisna qed nitqazzu u se nkomplu nqazza jekk din iva vera mhix kontradittorja. Għala issa, il-Bibja tgħallem li aħna imqazzin qed nitqazzu
u għad nitqazzu isa tidher tgerfixa. Huma aspetti ta' verità waħda. Iva, il-Bibja tgħallem li aħna diġà mqazzin. Infatti l-enfasi kull fejn tidher il-kelma ħagjazzo jew kliem relatati li tfisser qaddis jew tqaddes fit-Testament il-Ġdid. Il-biċċa l-bija minnhom jirreferu għal fatt li aħna diġà imqazzin fi Kristu Ġesu. Minħabba l-unjoni tagħna miegħu permezz tal-fidi aħna diġà tqaddisna. Ebrej 10 vers 10. B'din rieda aħna imqazzin permezz tal-offerta tal-ġisem ta' Ġesu Kristu darba għal dejjem. Hija dusija permanenti li Alla jagħtina minħabba il-mertu tas-sakrifiċċju ta' Kristu. Dik hija tagħna u tibqa' tagħna. U allura abbażi ta' dik il-dusija Alla jinċentivana u jikmandana biex nitqazzu għalih. Allora din hija sa work in progress. Għandna l-bqija ta' ħajjitna, tajjeb, li kien salvat meta kelli 20 sena, sal-aħħar nifs nieħu għandi din l-entrapriża qudiemi li jiena nitqaddes aktar u aktar għalih. Fil-waqt li qed ninżal bniedem qadim, irrid nilbes il-ġdid. Tajjeb, jew bħal meta għandek kamra kantina, tajjeb, u ilek ma tinżel fija snin twal. U dik kantina qatt ma nfetħet. Tajjeb, u fija ħafna antikalja. Tajjeb, u x'intinżel ix-xogħol bir-riħ tal-għeluq u tal-moffa u tal-umdità u x'tagħmel tiftaħ it-tieqa li tagħti għal barra. Tajjeb, l-arja friska li tibda dieħel tkun qed tkeċċi wkoll l-arja qadima u muffata ta' ġewwa. U dak il-proċess se jibqa' għaddej tul ħajjitna kollha. Allora dak is-sens qegħdin nitqazzu. Tajjeb qegħdin inxejnu bil-qawwa tal-Ispiritu Santu dejjem, qegħdin inxejnu il-ħakma tal-vizzju fuqna, forsi kont fenna fjena, is-sina klaxki, morali, tikdeb għal kull ħaġa ta' xejn. Tajjeb, Alla se qed jitrenjana biex dak li huwa qadim ninżawh u minflok nilbsu ġdid. Dan jibqa' għaddej progress ħajtna kollha. Imbagħad ukoll iva, Alla qaddisna f'liema sens. Meta jilqana fil-ġenna. Meta jilqana fil-ġenna mill-mument li aħna nittu fil-ġenna nkunu qazzin u perfezzjonati għal dejjem. Dak huwa l-prospett tagħna allura illi meta naslu l-ġenna nkunu warrabna dan il-miskut laħam, mhux il-ġisem da. Meta Pawl juża l-kelma laħam, sarks, qed jgħid għal dik il-ġibda fina, dik l-inklinazzjoni, dik isa għandna karamita illi tiġbidna lejha ħażen. U dik idu nissaraw magħha il-ħin kollu. Bla serħan. Meta naslu l-ġenna, Alla qed jgħidilna se nqaddiskom totalment. Allura iva imqazzin past tense, qed nitqazzu present tense, se nitqazzu future tense. Immeditaw fuqhom u taraw il-grandizza tal-opra tal-Alla favur tagħna. X'nistgħu nagħmlu biex inrawmu fina dan is-sens ta' qdusija f'Alla? Kif nista' nikkoltiva sens ta' qdusija tal-Alla f'ħajti? Din hija mistoqsija li nispera illi ħanħorġu minnha biha. Mhux hekk għax smajna ħafna fuq qdusija tal-Alla u tajjeb li issa jien noħroġ minnha u ngħid all right x'nista' nagħmel. Mhux hekk biex nikkoltiva dan is-sens fil-ħajja tiegħi. X'inkella dak kollu nkunu smajna ma jkun jiswilna assolutament xejn. Jien naħseb nistgħu nsemmu tliet affarijiet. L-ewwel nett li tkompli tisma' u taqra fuq il-qdusija tal-Alla. Ġifieri tistennix li issa llum dak li smajt daqshekk kull ma kien hemm bżonn tisma' fuq il-qdusija tal-Alla lest. Le. All right? Trid tmur lura d-dar u bħalma inti tisma' priedi. Taqra korba fuq suġġetti varji u dejjem tkompliha. Kompli, ssib ħin. U dedika parti mill-qari tiegħek u mis-smieħ tiegħek għal da suġġett. Għal qaddis. Għamlu għadi. Għax di waħda mill-affarijiet li tgħinkom qed ikkoltivaw dan is-sens li tkellimna fuq. Imbagħad it-tagħb. Sawa ġifieri
kultant iktar affarijiet ovvi fit-talb tagħkom. Prattikaw l-użija tal-Alla u jtolbu lill-Alla. Andrew Murray li jikteb ħafna fuq it-talb u awtur li jikteb ħafna fuq it-talb personali jgħid imkien ma nsiru nafu l-użija tal-Alla u niġu taħt l-influenza u l-qawwa tiegħu ħlif fil-kamra privata tat-talb. Ġifieri jekk tridu bħalma bnedem imur il-ġim biex ikabbar il-muscles, jekk tridu fejn ħammur biex tkabru il-konsapevolezza ta' l-użija tal-Alla fejn tmur fil-kamra ta' ġewwa fit-talb. Alright, trenjaw, aħsbu fuq l-użija, aqraw fuq l-użija tal-Alla u dak il-ħin prattikawha waħedhom. Mod speċjali anke fit-talb u mbagħad mal-ġemgħa. It-talb huwa wkoll post fejn nistgħu nikbru f'din ir-realtà. Imbagħad l-isforzi kollha tagħna waħedhom bħalma tafu ħafna areas ma jsarfu xejn. Jekk ma jkunx Alla, jekk ma jkunx l-Ispiritu Santu illi jgħinna f'din ħaġa bħalma jgħinna f'affarijiet oħrajn. Jiġifieri ebda sforz tagħna nista' nisma' ħafna priedki taf għax għamiltuha f'areas oħra. Irrid nisma' priedki. Nista' nitlob u rrid nitlob, nista' nagħmel fl-aħħar mill-aħħar jekk ma jkunx Alla. Illi ftaħ li ħanajtek għajnejja. Forsi iktar mill diġà humek ma jneħħinix dak il-qxur. Jekk id-duħħan ma jneħħijulix. Ma naslux. Tiftakru Ġesu xmun barġona. Mhux il-laħam u d-demm irrivela lek dan, iżda missieri li hu fis-smawiet. Bdejna fil-messaġġ li wassaltilkom b'żewġ viżjonijiet. Biex qed ngħidilkom kuljum noqogħdu nistennew dak tip ta' viżjonijiet, imma x'għandna? Alla jrid ikun. Alla jrid li jtina dan il-ħsieb, din iċ-ċarezza fuq dil-verità. U allura nitolbu ilu lill-Alla, ħanitlob, ħanaqra, ħanisma, nirsisti jiena nagħmel l-isforz u fl-istess ħin dejjem mulej ma għamilni jint, jaħdem fija inti d-dusija tiegħek. Għax hemmhekk ikun xogħol illi jibqa'. Xogħol fil-fond, xogħol b'saħħtu, xogħol illi mbagħad mhux terġa' lura wara ftit, mhux tinsih wara ftit. Ix-xogħol li jagħmel Alla xogħol permanenti, xogħol qawwi. U tinduna li ħajtek inbidlet totalment. Għaliex għax missek ħanajtek Alla b'dil-verità dwaru nnifsu li Alla għaddis. Ħanirrekmanda żewġ kotba ta' Jerry Bridges li għandna fil-Malta Evangelical Library. The Practice of Holiness and the Pursuit of Holiness. It-tfittxija għad-dusija u l-prattika. Readable ħafna, mhux tqal, però meta qrajthom jiena kont għad niżgħażugħ jibdlu lek ħajtek. Jiftehmu ħafna, bibliċi ħafna, fitxuhom maqraw. Imma issa mhux intuhom muntalja, nejn biss. Imma ħana The Pursuit of Holiness. Diskriminazzjoni. U ħanamilhom ukoll Ours is proud, the holiness of God, u taġi sirajn. Għaliex? Għax daw fuq dusija Alla. Ġifieri, allura nistgħu nibbilanċjawhom huma xi kotba tajbin ħafna. Ovvjament mhux ħanabdu ħafna miktar, imma dawna bħalma jirrakkomanda fuq dusija personali, ikolli nirrakkomanda fuq The Holiness of God ta' Sproul. Isamrek. Huwa klassiku modern ġifieri. U mhuwiex oħxon, ġifieri, però dawn dal-kotba fitxuhom għax jgħinukom ħafna ta'. U hija, ma skont ma xiex tqarra. U hija. Jien aħxan minnu żgur. Il-Knisja tixbaħ aktar pazjenti fis-sptar jew soldati fil-battalja. Ċertament il-tixbaħat l-aktar insibu fit-Testament il-ġdid hija li aħna soldati. Soldati tajba ta' Kristu Ġesu. Aħna miġburin bil-lieva u rridu ma rridux qegħdin nsabu fl-armat tal-mulej. Issa hemm soldati li huma daqsxejn forsi ħobbu joqgħdu fil-barracks. Jitgħażlu, hemm soldati li ma lebsin l-armatura u qed joħorġu biex jelbu anke l-ġgant Gulija. Int ma libni jgħid Pawlu Timotju, kun
soldat tajjeb qawwa fil-grazzja tal-Alla jgħidlu kun soldat tajjeb ta' Kristu Ġesu. U jgħidlu wkoll biex ikun konċentrat fuq dak ix-xogħol, mhux mitluf f'elf oġġett. Aħna naħabta li naqbdu ħafna trufijiet u x'niġu biex naslu dak nkun għamilna. Qed tifhem. Nibdew nirrealizzaw illum ma tlabx, illum ma qrajtx. Qed tifhem. Allura kif għattejt ta' skużi? Inti soldat ta' Kristu. U jekk tak is-sejf tal-ispirtu tkun taħtu żagħ. Qed tifhem, kont tkun taħtu żagħ ħadd tweġġa' int u tweġġa' l-ħadd ieħor bih. Jiġifieri ċertament dinja l-istampa li aħna aktar minn rebbieħa permezz dak li ħabna. Aħna nies pożittivi illi qegħdin naffanzaw mir-rebħa li diġà tagħna Ġesu Kristu. Frattant l-idea ta' pazjenti fl-isptar qiegħda hemmhekk ukoll. Ġesu qal li jiena ma ġejġ biex insejħ nies ġusti, imma mid-dinbina l-indiema. U wieħed b'saħħtu m'għandux bżonn tabib. Preżenti nnifsu bħala tabib tar-ruħ tagħna. Il-kirurgu li x'beda jagħmel Ġesu magħna. Għalana dik il-qalb tal-ġebel minn ġo fina. Din hija operazzjoni laqas l-aqwa kirurgu mu kapaċi jagħmel. Għalana dik il-qalb tal-ġebel u tagħna qalb tal-laħm. Li tifhmu lill-Alla, li tħobbu, li tfittxu. Ġesu beda billi ħadem fina din l-operazzjoni. U issa ninsabu rikoverati taħt il-kura tiegħu. Meta tgħaddi minn operazzjoni, ħajkollok bżonn tgħaddi iva biex it-tobba u l-infermiera jibqgħu jieħdu ħsiebek. Għandna l-idea ta' knisja li qegħdin miġburin flimkien biex nittisfux. U jekk nieħdu l-aspett li aħna soldati u mhux soldati fil-barracks fuq is-sorda naraw il-mobile imma f'qbida ħanġarbu feriti. Ekku, mhux hekk? Ekku. Allura ħajkonna bżonn lill-Alla biex idewwina wkoll ġifieri hemm dak l-aspett mela lew nieħdu ħsieb ukoll mill-ġrieħi ta' xulxin. Dik hija wkoll il-Knisja aspett sabiħ ukoll f'dan is-sens. Ġifieri aħna xi ftit jew dgħajfin għadna ma wasalniex fejn naslu, però rikoverati fl-isptar, bil-mod qed tiġina l-aptit tal-aktar. Ma jistax nippretendi li Kristjan għadu jibda l-ġimgħa l-oħra għadu ma'amed ġdid, ħajkollu l-istess aptit li għandu li kellu pereżempju fejn fjena. David Brainerd, li dan letteralment inħaraq għal Alla, ma rjiex fost l-Indjan, Red Indians fl-Amerika. Qed tifhem, miet in his early 30s, letteralment inħaraq għal Alla. Tant kellu dik id-devozzjoni u dik l-imħabba sinċira lejn Ġesu Kristu. Ġifieri, nibdew narfu l-qagħda vera tagħna illi Alla ta' kasna, ġabarna, fejjaqna u dak il-fejqan għadna qegħdin nesperjenzaw. Sakemm naslu fil-glorja. Mela, għaliex Alla qaddis li ħadd lill-bniedem tajjeb u ġust ħalleh jaqfi. Għadin minn saqsijieli ħanajdu minn issa li nixtieq niltaqa' miegħu u nwieġbu aktar fid-dettall. Il-għaliex hija mistoqsija qawwija. Kollha kemm aħna nemmnu li Alla ħalaq l-Adam u Eva, l-ewwel ġenituri tagħna, nispera li m'hawnx eċċezzjonijiet. Dik hija preżentazzjoni li Alla beda r-razza umana minn raġel uman. Tajjeb? U ħalaqhom l-Adam għaref tajjeb u ġust u għaddis. U Alla oġbu li l-Adam jagħtih rieda ħielsa. Jiġifieri Alla kmandah illi ara għandek il-libertà kollha, però mid-dissiġġa tan-nofs tikolx. Ġifieri biex jagħtih ħanidek l-opportunità li uri d-devozzjoni tiegħek lejha billi tibqa' taħt il-kmand sovran tiegħi. Però jekk ma tix tibqa' qed tifhem. Issa, Alla fżaħ u rieħ li minn dakinhar li ma jobdiex imut. Qed tifhem. Alla kien jaf illi Adam se jitneb kien jaf. Għaliex għax Alla huwa omniscient. Jaf il-futur, jaf kollox. Aħna nitgħalmu, Alla ma jitgħallimx. Għax Alla jaf kollox fid-dettalji kollha. Ġifieri kien jaf illi Adam se jitneb, u ħajidħol id-dnub fid-dinja,
Il-mistoqsija kbira hija għaliex Alla permetta li jiġri hekk. Tifhem. Nibdew biex ngħidu. Li hawnhekk għandna misteru fis-sens illi l-ħsibijiet tagħna mhumiex il-ħsibijiet tagħna. U l-modi tiegħu mhux il-modi tagħna. Aħna kieku nirraġunaw li kieku Alla ħalaq dinja illi fuqha hemm nies perfetti u ngħixu f'armonija bejnietna, tajjeb, nara tajjeb. Alla fl-erf tiegħu jaf illi il-fatt li ħalla d-dnub jidħol fid-dinja u allura issa hemm umanità maqqa fid-dnub. Alla bl-omnipotenza tiegħu kapaċi joħloq aktar ġid minna din ħaġa milli kieku d-dnub qatt ma daħal fid-dinja. Tgħidu li m'iniex nifhimha, laqas ma nifhimha, imma l-Bibja tgħid illi il-font tal-erf u tat-tarif tagħna kemm huma intraċċabbli traqatu. U jekk ħanajdu hekk, speċjalment fil-fatt kif Alla tratta mal-umanità. Li ħalla l-ewwel ġenitur tagħna jaqa' fid-dnub waqajna aħna fih. U Alla qiegħed issa permezz ta' din il-qagħda qiegħed juri mhux biss il-ġustizzja tiegħu, ma wkoll il-mħabba tiegħu, l-erf tiegħu, il-fatt li provdina Salvatur li ħatina għada għall-eternità wisq aħjar milli kellna f'Adam. Għax ta' Adam kienet tajba. U Alla qal fil-bidunet illi Alla ra kull ma kien għamel u wara kien tajjeb wisq. Ġifieri Alla żgur ma jistax ikun akkużat bil-ħażen hawnhekk. Kull ma għamlu tajjeb. Imma Adam bir-rieda ħielsa li ta' Alla li kienet don tajjeb, Adam inqeda b'dik ir-rieda ħielsa biex ġab disfatta u traċeda fuq innifsu u fuq in-nisa kollu tiegħu. Frattant Alla minn din il-qagħda se jġib xi ħaġa wisq aħjar. Qatt joħloq smewiet ġodda ma' ġdida wisq aħjar u jisbaħ minn dawn ta' bħalissa. U l-fatt li aħna issa se ngawdu salvazzjoni fi Kristu aktar permanenti, aktar soda, aktar żgurata mill-qatt konna ngawdu f'Adam. Però il-mistoqsija aktar profonda minn hemmhekk. U nindunaw kemm dak li semmejna l-emejjel tal-lum emejjel qaddisa fis-sens li huma lilin mill-komuni hawnhekk niġu l-istess nifqu ngħidu kieku aħna ma konniex nagħmlu hekk. Aħna l-komuni konna forsi nagħmlu pjan ieħor. Hemm nindunaw li l-emejjel tal-lum qaddisin huma dejjem safi huma wkoll lilin speċjali uniċi ma nistgħu nqabbluhom ma xejn. Ma xejn, tista' tqabbel xi ħaġa ma di xejn, ma nistgħux. Ma nistgħux. Kull ma jkollna nagħmlu jmissna nagħmlu tafu x'inhi nbaxxu u naduraw il-Alla. Dak li jmissna nagħmlu, mod speċjali meta m'aħniex nifhmu. Nitbaxxew intall-qaddis aħna sempliċement bnedmin midimba dud tal-art mhux x'għamilt, imissek għamilt hekk. Jew kif għamiltek? Amen. Mela, x'inhi r-relazzjoni bejn l-għażla tal-Alla u l-Dusija? Mistoqsija tqila oħra. L-għażla tal-Alla hawn qed nitkellmu dwar il-predestinazzjoni eterna tal-Alla u l-Dusija tagħna fi żmien. Nafu li fost l-Evanġeliċi mhux kulħadd ħadna l-istess fehma dwar il-predestinazzjoni. Ħasra, għax il-predestinazzjoni hija dottrina komfortabbli ħafna fejn Alla qed jassigurana. Ara, tant huwa minnu dan illi intom ħadd tipparteċipaw xejn għas-salvazzjoni tagħkom. Huwa jien l-awtur tas-salvazzjoni. Mill-bidu, mill-eternità diġà naf ma ħajkun salvat u mhux ħajkun salvat. U salvat għal xiex? Salvat għal Dusija. Dik is-sabija. Alla għażel lil min għażel mhux kapriċċjożament, għażilna biex nitqazzu għalih. Fl-Efesin kapitlu 1 vers 3 jgħidilna imbierek ikun Alla u missier sidna Ġesu Kristu illi f'Kristu Ġesu berikna b'kull barka spiritwali flimkien asmawit bħalma għażilna fih minn qabel il-pediment tad-dinja biex inkunu qaddisin u bla teba' qudiemu fl-imħabba. L-għażla tal-Alla twassal għal Dusija.
Għalfejn għażilna, għalfejn Alla minn umanità għażel tant nies għas-salvazzjoni eterna biex ikunu mqazzin għalih. Issa hemm min forsi protesta, min forsi ma jifhimx din, jiena nnifsi domt ħafna l-sara magħha, però meta l-apostli u Ġesu nnifsu jitkellmu dwar il-predestinazzjoni u l-għażla tal-Alla jagħmlu hekk biex aħna nirċievu inkoraġġiment, biex nirċievu faraġ kbir, biex ma nibqgħux naħsbu li aħna b'xi mod jew ieħor niddeterminaw id-destin etern tagħna. Alla determinah. Alla twajjeb, Alla infallibbli, Alla qaddis u Alla ġust.